Konfermat l-inkwiet intern fiħdan il-Partit Laburista e kif laqa tal-Grupp Parlamentari Laburista ħareġ biċ-ċar kif dwar is-saga ta' Manuel Island kulħadd qed jipponta subaħ lejn il-Prim Ministru Robert Abela. Sorsi miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista saħħu ma' dan l-istazzjon kif kien hemm disgwit enormi fil-Grupp Parlamentari dwar jekk Manuel Island għandix tiġi żviluppata. B'sorsi jgħidulna li Clyde Caruana qed jinsisti li mhux ser joħroġ flus għall-ebda Park Nazzjonali. U Bonici li issa l-Ministru tal-Land spiċċa sfida lil Robert Abela u ma attendix għall-istess laqa. Jonathan Attard ukoll naqas milli jkun preżenti. L-istess sorsi qalulna li fil-laqa Edward Zammit Lewis u Alex Xiberras taw spjegazzjoni tal-kuntratt ta' Manuel Island iżda Robert Abela baqa' indeċiż. Net News kien preżenti barra ċ-Ċentru Nazzjonali l-ħamis wara nofsinhar fejn spikka l-kumment ta' Carmelo Abela li bħal Partit Nazzjonalista qed jaqbel il-ċirkustanzi inbidlu minn dak iż-żminijiet. Iżda għal Robert Abela dak li qal id-deputat tiegħu mhux minnu għaliex baqa' jgħid li ċ-ċirkustanzi ta' Manuel Island ma nbidlux. Id-deċiżjonijiet li ħadna bħal oppożizzjoni dak iż-żmien kienu jirriflettu li ħtieġ li pajjiżna kellu bżonn awmin ekonomiku li dak iż-żmien fis-sena 2000 qed nitkellmu ma kienx hemm. Sta għalija li nsib is-soluzzjonijiet għalija. Żmien differenti, Prim Ministru. Ma kien żmien differenti xejn. X'ġara u d-deċiżjoni li ttieħdu dak iż-żmien huma differenti miċ-ċirkostanzi tal-lum. Intant il-Grupp Parlamentari Laburista baqa' ma kommetti xruħu jekk jemminx li Manuel Island għandha tinbidel f'Park Nazzjonali. Xi ħaġa li għaddejja diskussjoni dwaru. Inti personali taqbel imma. L-ins and outs tal-biċċa xogħol għadna ma nafx. Personali imma temmel għandu jsir ġdien jew żvilupp. Partijiet nazzjonali naqbel li għandu jkollna. Jiena nemmen fil-bilanċ, il-bilanċ huwa importanti. Personalment inti taqbel ma' Park Nazzjonali? Jiena naqbel ma' spazju ħodor u ma' spazju miftuħ għal kulħadd, però f'dal każ irridu naraw konċessjoni li saret kwarta seklu ilu. Taqbel ma' Park Nazzjonali f'Manuel Island? Jiena naqbel mal-kumment li għall prim Ministru. Park Nazzjonali, però taqbel miegħu int personalment. Grazzi ħafna tweġiba ġentajtina. Biex ma' Park Nazzjonali? Ista favur proġett f'Manuel Island ta' ġnien. Taqbel ma' Park Nazzjonali inti personalment? Naqbel ma' Park mela? Naqbel mal-ġit mal-pajjiż. Dal il-grupp parlamentari tiegħek mhux se ngħidha net-television żgur. Qas il-poplu Malti ma tgħidha. Meta jasal il-mument nitkellmu mal-poplu Malti, żgur mhux ma net-television. Inti personali ġifieri ma'. Matthew Polidano għal Net News.